Il-marda tikmanda li ħajti. Dan jina nsejjaħlu il-normal il-ġdid tiegħi. Kliem Dr. Ethel Ventozara, dentista u om ta' tifla ta' 7 snin li 4 snilu ħarġila il-kanċer tas-sider u li sfortunatament minkejja trattament li ħadet fl-aħħar snin infirxila tant li saru jieħed ta' stadju 4. F'intervista ma' One News f'dawn iż-żminijiet ta' festi, Ethel spjegat l-istorja tagħha. Storja issa karatterizzata fil-ġlieda kontra l-marda errieda li b'kuraġġ ta' sur issa ilha tiġġielidha għal tant żmien. M'hemmx kura bħalissa. Jinżamm taħt kontroll speċi, ikun isu marda kronika. Qalet kif il-marda għandha l-fażijiet diffiċli tagħha, fażijiet li sfortunatament ixekkluha milli tipprattika il-professjoni li tant tħobb. Jiena ridni u għajdli npoġġi bil-qiegħda u ma nagħmel xejn. Ma minix kapaċi nagħmilha l-ħaġa. Ġieli kelli nagħmilha għax kont fi stat li ma stajtx nagħmel mod ieħor u hija xi ħaġa li kważi tiddepressani. Qalet ukoll kif il-mediċina li tieħu minkejja li tgħin ittaffi l-effetti ħżiena tal-kanċer xorta toħloq problemi oħra f'partijiet u organi differenti tal-ġisem. Is-sabiħ tal-mediċina illi hemm il-mediċina li tgħin, però l-mediċina ovvjament ikollha l-effetti tagħha u jkollha effetti fuq l-organi l-oħrajn, allura dejjem isek tkun qed tipprova tibbilanċja bejn it-tajjeb u l-ħażin. U ovvjament imbagħad ikollok effetti oħrajn fuq il-kumplament tal-ġisem bħalma ngħidu jkollok daqsxejn tendenza li timret naqra iktar. Madankollu stqarret li trattament li hi flimkien ma' dawk kollha morda bil-kanċer jirċievu ma kinux jistgħu jakkwistawh li kieku ma kienx għal Malta Community Chest Fund. Il-fondi huma għal kulħadd, m'hemmx kulur politiku, billi ngħidu li m'għandix issir jew għandix issir, il-flus irridu jiġu minn x'imkien. Jiġifieri jekk maħniex ħanagħtu aħna u nagħtu idealment matul is-sena kollha, mhux ħajkun hemm minn fejn tiżvolġi l-attivitajiet tagħha kollha il-Malta Community Chest Fund. Fit-tmiem l-intervista, Ethel indirizzat lil dawk kollha li bħala qed jiġġieldu għal ħajjithom. Hija qalet kif bħalma għamleti wieħed għandu jsib il-wens fil-eżis tiegħu. Dak li jiġi għalina ħadd ma jaf x'inhu. Illum qegħdinaw nippruvaw ngawdu l-ġurnata dejjem ġurnata b'ġurnata, jiena dik il-mantra tiegħi, nipprova kemm jista' jkun ġurnata ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.